L-audit sigriet dwar il-kumpaniji segreti fil-Panama tal-Ministru Korra Mizzi mistenni jkun pubblikat fi frar li ġej. Dan biex jaħbad mal-wasla f'Malta tal-Kumitat Speċjali tal-Parlament Ewropew li qed jinvestiga l-iskandlu tal-Panama Papers. Il-Kumitat se jasal Malta fl-20 ta' frar. Żvelat dan il-gazzetta The Malta Independent on Sunday li kwotat sorsi fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-gazzetta tkompli li dan se jkun tentattiv mill-Gvern biex iħammar wiċċ il-Kumitat tal-Parlament Ewropew bit-tpattija war li dan tal-aħħar investiga lil Konrad Mizzi li hu l-uniku Ministru attwali ta' pajjiż fl-Unjoni Ewropea li semma fil-Panama Papers. Mizzi qal li hemm żewġ audits, waħda mill-kumpanija internazzjonali u oħra mill-Kummissarju tat-Taxxi. F'dawn l-aħħar xhur kemm Mizzi kif ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat ilhom għal diversi xhur jirrifjutaw jgħidu li ma' kumpanija qed tagħmel dan l-audit. Min barra Konrad Mizzi anki Keith Schembri, Chief of Staff tal-Prim Ministru, instab li għandu kumpanija sigrita fil-Panama u trust fi New Zealand. Fl-istess jiem li nfetħu l-kumpaniji ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri fil-Panama, infetħet ukoll kumpanija oħra bl-isem ta' Egrant li għalissa qatt mhux magħruf ta' minni din il-kumpanija. Il-kumpaniji nfetħu sabiex fihom jitpoġġew commissions. Mill-Panama Papers ir-riżulta li Mizzi u Schembri ippruvaw jiftħu kontijiet f'diversi banek madwar id-dinja. Konrad Mizzi qal li malli jintem l-audit u se jagħlaq il-kumpaniji fil-Panama. Għaldastant wieħed jifhem li dawn il-kumpaniji għadhom miftuħin għalkemm mistoqsi diversi drabi biex jikkonferma dan Konrad Mizzi baqa' ma weġibx.